Bl-arti nitkellmu aħjar, is-sentiment li joħroġ bejn l-artist u min jara xogħlu, l-artist u l-pubbliku. L-edizzjoni tal-Malta Biennale l-ewwel tax-xorta tagħha tintemm fl-aħħar ta' dan ix-xahar. Ilha għaddejja mit-13 ta' Marzu bis-siti storiċi ta' Heritage Malta jilqgħu fih danhom bosta xogħlijiet kontemporanji maħluqa minn il-fuq minn 140 artist, mhux biss Maltin imma anke barranin. Il-pubbliku jista' jesplora wkoll ta' padiljuni nazzjonali u tematiċi minn madwar id-dinja kollha. Iċ-Chairman ta' Heritage Malta u President tal-Malta Biennale Dotart 2024, Mario Kutajjar, qal li fuq medda ta' 11 il-ġimgħa se jkunu saru 120 attività differenti għal udjenzi varji minn adolescenti, żgħażagħ, studenti, sa familji tfal u anzjani. Mijiet ta' tfal diġà attendew xi attivitajiet li tellu waqt dan il-Biennale blan li jiġu esposti għall-arti kontemporanja waqt li jinżera fihom apprezzament lejn l-arti. Il-programm kien mimli sew, kellu attendenza tajba ħafna, ma l-iktar importanti għalija jien huwa l-attivitajiet li kellna, l-workshops li kellna fejn jidħlu tfal. Kellna attendenza qawwija fejn jidħlu tfal, kienu jkunu fully booked kważi meta nibdew nirriklamawhom u ma kienx deċiżjoni ħażina li l-iktar li mbarkajna fejn jidħol public program huwa dak kollu li għaddu x'jaqsam ma' tfal għaliex għax it-tfal iridu jitrabbew bl-arti, it-tfal iridu ikunu jafu iktar fuq l-arti, nrawmuhom iktar fl-affarijiet sbieħ tal-ħajja, anki l-mod kif jirraġunaw, il-mod kif jesprimu ruhom għax fuq kollox dik hija l-arti. Konvinti li bl-arti nitkellmu aħjar. Is-Sur Kutajjar qal li s'issa l-Malta Biennale ġibet ħafna attenzjoni pożittiva mill-midja u l-kritiċi mondjali, l-attendenza ta' persuni ta' kull età u l-interess li kebbes il-Malta Biennale Dotart mhux biss qed jgħinu biex jintlaħqu l-għanijiet ta' dan il-proġett iżda wkoll li poġġu isem Malta fuq il-mappa kulturali internazzjonali.